התודה לובלה אל עקום על דינה לואל ויקנד וירטואלית על פורמולה ויאת אורגניזת מן אנטונל לספורטס ולוג פיין פיה סיירי נראו שיינזית מן זבדה של קומפטטור לסייריניר דוסם על דן אל גרמפרי וירטואלי אל פורמט תא דאונה אסטציונית סרקורו זבד אנצת מנטה של מנוטה תא פרובי תא קואליפיקציוני ואימבט ikolna tiġrija fuq distanza ta' 50% ta' tiġrija propja. Il-trek bħalissa huwa vojt ta' nistennew ukoll il-karozzi jibdew ħerġin ukoll il-tiġrija li ser issir fuq iċ-ċirkwit internazzjonali ta' Shanghai fiċ-Ċina. Għatukom u koll xie ftit informazzjoni dwar il-ċirkwit iżjed tard. Nkomplu s-sena u s-sewiqa billi joħorġu fil-ċirkwit u naraw naqra minn ser joħroġ l-ewwel wieħed. Ekku naraw l-ewwel karozza illi ser toħroġ sa dan it-tant li hija Renault ta' Gabriel Briffa li ser ikun qed isuq bil-numru 6. Għandna wkoll il-ħruġ ta' sewwieq ieħor li huwa sewwieq ta' Toro Rosso Karl Schembri kif ukoll joħroġ toħroġ ir-Renault l-oħra ta' Daniel Martin u qed naraw lis-sewwieqa ftit ftit ser jibdew ħerġin. Kif il-ċirkwit ta' Shanghai issa ser jibda jintela bis-sewwieqa illi ser ikunu qegħdin isuqu fuq dan it-traċċat. Mela, nistgħu ftit informazzjoni dwar il-ċirkwit Ċiniż li nistgħu ngħidu li dan beda jospita it-tlila tal-kampjonat dinja tal-Formula 1 mill-2004 huwa ċirkwit illi ġi mibni mill-perit Ġermaniż Hermann Tilke huwa ispirat mill-karattru Ċiniż Shang li hija l-ewwel parti tal-belt ta' Shanghai. Minn 17 jidher li għandna 4 sewwieqa li bħalissa għadhom ma ħarġux, imma issa nibdew billi naraw ftit il-sewwieqa fosthom wieħed mis-sewwieqa li huwa favoriti illi jirbaħ dina l-ewwel tiġrija virtwali li għandna. Manuel Schembri li huwa wkoll magħruf bħala l-ħaler, isuq il-karozza McLaren Renault kif qegħdin naraw, għandu 35 sena huwa parti tagħna ta' Manchester United. Naraw koll il-Schembri illi qiegħed isuq verament bil-mod. Jgħadu fl-outlet. U naraw l-assalt ta' sewwieq tal-McLaren qabel ma naraw ftit ukoll il-kumplament ta' sewwieqa. Bdew naraw dak l-ewwel laps ta' Schembri. Il-ċirkwit Ċiniż, l-ewwel kantoniera, kif qegħdin naraw ukoll viżwali tal-mappa tat-telli qabel diversi sewwieqa illi qegħdin narawhom f'liema pożizzjoni attwalment qegħdin. Fuksja għal Manuel Haller 24 sekonda fl-ewwel settur. Naraw issa hawnhekk lil Schembri illi attakka l-parti teknika ta' ċirkwit. Dur il-kantoniera u għanna l-laqwa ħina u meħta Daniel Kreuz ta' Renault illi għan mil-minuta 33.431. Ekku naru l-ewwel ħinijiet li jibdew ġejjin. Kamera kar oħra fuq Schembri qabel ma jmorr biex naraw kompetitur ieħor.
rinnaraw il-McLaren li issa qiegħda tmur fuq il-linja id-dritta. Laqgħu ħin bħalissa huwa ta' Daniel Samut, minnu ta' 33 sekonda punt 7.0. Ftit kantunieri għal Manuel Scambri. Ħader u naraw li Scambri jagħmel ħin ta' minuta 34.213 li huwa wkoll il-ħin valdu s-sitt post. Iżda naraw issa lil Morsa fuq il-sawiq bħalissa qiegħed imexxi din għall-klassifika, Daniel Martin minuta 33.780 sawiq ta' Renault. Xi ftit ukoll ta' inċidenti fil-parti ċentrali ta' dan il-Grand Prix. Naraw lil Samut li jipprova jagħmel ħin aqwa milli diġà għamel biex jipprova jikkonsolida wkoll il-pole position tiegħu. Versa sabu għalli u kol mixin bil-mod. U za, ekko ta' għon tenzjoni għanna inġidenta ma' kan Daniel Samut illi jitħol ftit dritt u deħel fil-pizz. Immur musta biex naraw il-sawiq li eventualment jinsab fit-tieni pozizjoni Ryan Zammit. Il-sawiq li qed isuq fuq Williams. Williams illi fil-verità huma sejrin tajjeb assolutament xi għaldaqstant forsi dawn il-prestazzjonijiet ta' dawn is-sewwieqa jistgħu forsi jagħtu ftit xi ħaġa biex il-parti tari tal-Williams ikun jistgħu jidbismu ftit ukoll forsi mhux fir-realtà iżda fil-virtwal. Zammit li qed naraw qiegħed jattakka sat-tielet settur jibda l-linja dritta. Għazir nadar soħor, għidar s-sawiq u kolli għidar n-suq bil-mod biex jipreparaw għal-leb taħmu, għaxara minuti il-bot bil-bidu n-tfimat il-provi ta' kwalifikazzjoni. Zammit u koll jitħol, na' jitħol fil-pizz u issa morru biex naraw l-Alfa Romeo ta' Kert Friġiri minuta 33.32 s-seba la' uwaħin. Friġiri illi ukoll ser kollu jikkumbatti ftit ta' traffiku dan il-parti. Friġiri illi ukoll jidħol fil-pizz u s-sanatu ftit spazju lil-wieħed mis-sewwieqa tal-Ferrari li huwa Chris ċantar li wkoll jerġa' jidħol fil-pizz. Iżda jidher li mhux il-każ ta' Keith Vella sewwieq liħor tal-Ferrari. Keith Vella li qed jidħol bil-kodiċi buqu 0023. Vella li bħalissa għandu l-11-il ħin u jinsab fit-tieni parti tal-attraċċat. Naraw hawnhekk jattakka il-kantunieri, is-sewwieq li qed isuq bin-numru 66. Bella, marruf ukoll bħala il-buqu. Ekku naraw il-Vella li ħajjipprova immur għall-linja dritta. Ukoll wieder illi il ċertament li mhuwiex ser itejbu iżda jidħol fil-pizz. Marru lura biex naraw is-sewwieq li attwalment jinsab fil-pole position provizorja, Daniel Samut minuta 33.780.
وبتلقيها تسوق الرينو كيف في أدنى رينو اللي في الجران بري فيرتوالي انترناسيونالي اللي كان في الأستراليا ريبروبر مستر جوان جوزو زبال لمر تمارتين كيف أتنراو هي بروفا تايب الهين تيو من ديك اللي هي البول بوزيشن بروفيزوريا بونت ويهد ار من الهيار هين تيو سيسا من وقت المارتين اللي هي تسوق في البارت تاورا كورسيتا زيرا كيف أترى ونك يدر اللي إلها نتيا وإيا تيجي إسبيرات إلها نتا المبكي ولا أتنسي المورتالي أيرتون سنة تلدى في الشابل تدنيا الفورمولا ويهد كيف Rauch li ħaj kont li attakka minuta 35.5.0 Sammut li tejjab il-ħin tijaw u wissa d-distar bejnu u bejn l-qrab insegwitur tijaw Ryan Zammit uwa ta' kważi nofs sekonda Marru issa fuq il-tini Williams dik ta' ifron Tabone Tabone l-lider li għandu xi problemi fis-settur iżda għandna incident illi كيف يقوارد الهاس تا ماريو بلتسي اللي ارتيلا بلتالي بلتسي موتا 36 كورت من 6-3 في 17 الومين تابوني يدخل في البيتس قال دي أستاد مستو المرو فوق سوي إيهور اللي هو السوي تارغت بول ريسينج وين شكامبري وين شكامبري عنده 28 سنة في الفرطة وبارتي تاريو تال فيراري و هوب يلاب ديفيرسي سبورت شكامبري اللي قدلنا راو هونك بالنورو ويهد و ديساين ريد بول ريسينج اللي سير تكون كومبوستا قال دينا التليقة من وين شكامبري و كيرستن كورمي اللي أبونتو و كومبيناتسون إيهدو كول ورايح استانت نقضو فتيت إسا بزاو تسويقة تا ريد بول التيم تا كريستيان هورنر اللي ليكو لاشي دربا الكامبيونات تا الفورمولا واحد يتكمبلا ديجام لو اتشارة لدن السنة يردو يسفي داو المرسيدس لويس هاملتون ويهد سبزاو نو واحد ريد يارا إسا يكي يغنشي لونش في دانيلان اللي هو عندو وفي سكوندا بزيت ملهين اللي شكامبري عندو اللي هي اللي يعمل على دا استانت شارتامنت اللي وين شكامبري اللي يتوانك ينصب في الحمس بوزيزيوني موسي يكون يستا يتيب الهين تياو او كل ما شكامبري قال دينا اللب قبل ما مرو إسا وقلي ينسب في التل بوزيزيوني نراو راين زميت كيف ويك وش هيرنا شلو يرسبوندي لل دانيال ساموت إزا سافلة تاتنا راو لكارت فرجيلي إسا ويق اللي لوم قد نراوخ إسوق الكاروتسا Alfa Romeo jitla fit-tieni post minuta 33 sekonda punt 6-1-7 Ġiri illi jagħti l-ewwel risposta lill-sewwieq tar-Renault Daniel Sabot. Naraw issa Ryan Zammit kif ser jirrispondi u diġà għandu ħin inqas mill-dak li għamel fit-tieni settur Ryan Zammit fuq sija Manuel Haller minuta 33.491 il-McLaren illi titla fl-ewwel pożizzjoni. Ma naħsibx huwa xi sigritta n-naża jekk ngħidilkom li mhux qed jiddispjaċini li nara l-karozza papaja l-ewwel bir-rispett kollu ngħid kulħadd. Iżda nkomplu nikkonċentraw ftit fuq Ryan Zammit li jinsab fir-raba' post. Sanna wkoll fl-aħħar battuti. Minuta 32.390 Fuxja Ryan Zammit jitla fl-ewwel pożizzjoni u issa u issa jidher li wasalna biex naraw is-sewwieqa jagħmlu l-aħħar sforz qabel il-provi ta' kwalifikazzjoni.
marru issa fuq is-sewwiqli kien sa ftit tal-minuti ilu qed jagħmel l-aħjar ħin Manuel Scambri il-ħaler is-sewwiqli qed isuq mal-McLaren u wkoll partitarju tal-McLaren u hija kurjuża biex naraw dak in-numru 14 ħadux għal Fernando Alonso. Sawi illi għal-kemm saq mal-McLaren iżda mhux li tant tagħna sodisfazzjonijiet. Scambri illi qiegħed idur l-aħħar ftit ta' dan it-traċċat jidħol fil-pitz. Għandna biss it-sewwieqa fil- din isuqu immorru issa biex naraw il-lap ta' Daniel Sandu tissawwiq li qiegħed fuq Renault. Naraw il-Sandu sejr xi jagħmel fit-tieni settur jidher li qiegħed veloċi ħafna. Daniel Samut li huwa s-sewwieq li qiegħed isuq appuntu ma' Renault 52.51 fit-tieni settur l-aqwa ħin tiegħu għal din is-sessjoni tal-profi ta' kwalifikazzjoni. Naraw s-ser nexxielu jagħmel assalt għall-ewwel pożizzjoni jew għall-inqas illi jispiċċa fl-ewwel fil-liera. Daniel Samut li naturalment jisa' fit-tieni pożizzjoni. Ma sew ukoll biex idur l-aħħar parti taċ-ċirkwit. Sabut illi idur l-aħħar kanturiera, qed nifittar ukoll karozza wieqfa. Fuksja minuta 32.252. Meta qatt fadal biss 41 sekonda għal tmiem il-provi ta' kwalifikazzjoni. Daniel Samut illi qiegħed isuq Renault u jidher illi se jkun propju u illi se jieħu il-pole position għal daqsan ta' lista nistgħu nsejħuha bħala pole provizorja li x'qatt fadal sewwieqa bħal Manuel Scambri u Kat Frigiri u anke rejn żammit illi se jippruvaw jagħmlu l-assalt tagħhom għal din il-pożizzjoni meta tfadal biss 5 sekondi u din zgur illi hija l-outlap jidher li l-ebda sewwieq mhux jirnexxielu jagħmel il-ħin għal daqstant Daniel Samut fuq Renault jieħu il-pole position għal dan l-ewwel Grand Prix virtuali taċ-Ċina. Rajn żammit it-tieni fuq Williams, Manuel Scambri, McLaren u Kat Frigiri Alfa Romeo fit-tieni fil-lira, fit-tielet fil-lira għandna lil Gabriel Briffa u lil Wen nikallef fuq ħass għal-Ferrari u mbagħad għandna lil Keith Vella fis-seba' pożizzjoni u ifrom tabone fuq Williams fit-tmien pożizzjoni. Isegwu Wen Scambri Red Bull li appuntu Wen Scambri tla' fid-disa' pożizzjoni, Kerstin Purni f'taxar pożizzjoni, Keith Muscat, Chris Chantal, Owen Sammut, Karl Buttigieg, Dejzil Tabone, jalqu il-klassifika tagħna Andrew Zarb fuq Mercedes u Mario Bellizzi fuq Renault. Ibqgħu magħna wara dan il-blok ta' pubbliċità ikollna il-Grand Prix taċ-Ċina. This is the martini time of day. Thank you.
Martini Rosso. Anytime, any place, anywhere. Because Martini is the right one. Integrali misura. Per mettere d'accordo la buona tavola con la buona forma. Con tutta l'esperienza misura nell'alimentazione integrale. A love struck Romeo, sing the streets a serenade. Do the walk, do the walk on love. With the sultans, with the sultans of swing. That ain't working, that's the way you do it. Dire Straits, Money for Nothing. 10 anni di grande musica in un solo disco. Fil-periodu kun kollegat ta' jepilli najdulkom illi t-tert fil-ġiri r-raxxinu jiksa fil-pol position f-kien ta' minuta 30.985 izda u koll kellna lil-Manuel Schembri tal-McLaren li ġi skwalifikat minħabba li parker karozza f-kien ħażin, f-post ħażin, għazzi skużawni, mela kerit fil-ġiri jirbaħ il-pol position fu Daniel Sambo, Ryan Zammit u Wayne McCallum. Darba l-ura t-tġrija, naraw nħat ibda wieħed, tnejn, tlieta, erba, ħamsa. It's lights out and away we go! It-tellieqa tibda hawnhekk b'kert friġġieri illi jieħu l-ewwel tantu nira b'mod tajjeb Daniel. Daniel Sammut it-tieni, Ryan Zammit it-tieni, għadna kun għandna kuntatt bejn Zammit u Sammut. Kert friġġieri illi jieħu l-ewwel pożizzjoni fuq Daniel Schembri. Anzi, Daniel Sammut, Ryan Zammit, Wayne McCallum u Renault l-oħra ta' Gabriel Briffa. Ekkuna u sewja illi għadin jipruvaw jieħdu l-pozizjonijiet tagħhom. Hawnhekk Chris Chantar illi jieħu wkoll l-ewwel 5 sekondi penalità wara ħabta ma' Owen Sammut tal-Alfa Romeo. 28 lap għal dina it-tiġrija. Fakkukom li dan huwa il-Grand Prix virtuali ta' Ċina illi qiegħed isir hawnhekk ġewwa ċ-ċirkwit internazzjonali ta' Shanghai. Friġġieri li jieħu tragwet f'ewwel pożizzjoni issa u jikroħ jibda t-tini lap, sekonda distaqq Daniel Sammut ta' Renault, fit-tielet pozizjoni Ryan Zammit fuq Williams u fil-raba pozizjoni għandna Wayne McCallum fuq Haas. Kif Owen Sammut tal-Alfa Romeo jidħol jippitja. Jidħol ukoll jippitja wara l-inċident li kellu ma' Chris Chantar tal-Ferrari jibda l-innowskom wara l-kaċċ tal-Alfa Romeo. Ma jippruvaw jibdlu il-karozza fl-inqas possibbli u Sammut jitlaq lura għal triqtu. Triqtu u l-istess ħaġa naraw ukoll l-Andrew Zark tal-Mercedes illi għadu kemm ħareġ mill-pitz huwa ukoll. Morru issa fuq il-Williams ta' Ryan Zammit li attwalment tinsab fit-tielet pożizzjoni. Zammit li huwa wkoll wieħed mill-iktar sewwieqa skont tal-inqas il-provi wkoll li kellna din il-ġimgħa li kien sejjer tajjeb ħafna. Sa flattant jidher li għandna diversi battalji hawnhekk għaddejjin hekk kif qed naraw il-kid Vella jiġġieled kontra
Kerstin kurwi u il-battalja rama Cosby, u għajni kalla fuq Efron ta' Bone, rana u nek ta' Bone jirin u xajna xinu japrofitta bil-DRS li issa issir disponibli jassawwa kolla li kienu taħt il-sekonda. Naraw għonek il-Wayne Mikallif illi jiddefendi iżda safna tant ftit warajom Kate Vella u Kerstin Kurni illi qegħdin jiġġieldu għal sitt pożizzjoni. Tidher illi l-battalja bejn dawn it-tnejn hija battalja illi qiegħda wkoll waħda serrata kuna għal minn dawn iż-żewġ sewwieqa illi qegħdin jiġġieldu għal pożizzjoni hekk kif issa naraw serrieda l-linja dritta Kurmin ħajjipprova jagħmel l-assalt fid-DRS iżda wara wkoll ġej Kiet Muscat fuq Mercedes illi kważi laħaqhom naħaqom u anki Manuel Schkembri fuq il-McLaren illi jinsab għad 9 post, battalja 6, 7, 8 u 9 post u Kurmi jaqbess fis-sitt pożizzjoni. Iżda naraw il-risposta ta' Vella fuq Ferrari hawnhekk u l-Ferrari jena xra tidħol fis-sitt pożizzjoni. Kiet Vella fuq Ferrari jaqbess lil Kerstin Kurmi iżda jidher anki Kiet Muscat japprofitta mill tina il-pozizjoni għawnek u jidħol jitlaq s-seba post tkompli il-remonta ta' Muscat u ta' Muscat illi anki matul din il-ġimgħa derli kellu ħinijiet tajbin jidħol fil-pit safla ta' Twain Schembri fuq Red Bull iżda aħna seħ nkompli biex naraw ma' Red Bull l-oħra ta' Kerstin Kurmi xħajjena xħira ta' profitta min din il-battalja u titla f-pozizjoni għazijat il-fuq. Muscat li safla tant issa jitfa taħt għajnejh il-Daniel Vella. Tila u naqra għazijat il-fuq illa lix anki għarraba posti dani għanna battalja bizzewġ sewi għattira t-postanzi bejn iż-żewġ sewi għatal William sa' jinżammitu Efron Tabone u ukoll il- bejn Mikallef tanħas illi qiegħed fuq qiegħed appuntu sandwiċċjar bejn iż-żewġ sewwieqa tal-Williams. Kiet Muscat sa flattant jitla' fis-sitt post filwaqt li Chris Chandler jitla l-10 fuq Ferrari qegħdin naraw. Naraw il Mikallef illi ser jipprova sa l-attentat tiegħu l-konfitta bid-DRS u Mikallef illi jitla' fit-tielet pożizzjoni hawnhekk. Mikallef jitla' tiegħu iżda naraw ukoll illi iżżewġ sewwieqa tal-Williams jagħmlu kuntatt. Ir-risposta ta' żammiet fuq Mikallef ma tirmexxiex. U wkoll Mikallef imur twil għal daqstant ukoll li ċedi postu li sewwieq ħajn żammiet fuq Williams. Iżda din il-battalja jidher li ser tkompli punt 3 ta' sekonda. Anzi, punt 6 ta' sekonda bejn tliet sewwieqa li qegħdin naraw kwadrati bħalissa jiġġieldu appuntu għal dak it-tielet post. Hekk kif Karl Vella u Kerstin Kurmi kellhom jifqu fil-pizzi dejjem kien hemm xi kuntatt bejnietom. Nerġu għal daqstant immorru għal battalja t-tielet post li qed tara lil Wayne Mikallef iżda nsewwieq li għandu 15-il sena biss iżda jidher illi huwa diġà kapaċi isuq f'dan l-ambjent interattiv u isuq ukoll b'riżultati tajbin ħafna kif qegħdin naraw. Mikallef illi ser jipprova l-assalt tiegħu fuq Zammit iżda Zammit jiddefendi tajjeb warajhom ukoll qegħdin naraw fl-isfond il-Mercedes ta' Kiet Muscat u il-McLaren Renault ta' Manuel Schkembri u Efron Tabone jgħat id-daqqa għawnek lil-Wayne Mikallef u jitfaw barra mit-traċċat hekk kif issa wkoll jaqbess insieħbu ħajn iż-żammiet u jitla' fit-tielet pożizzjoni. Bil-sewwieq tal-Mercedes Kiet Muscat imissa wkoll jgħat tiela
il-ftit xilħaq l-avversarju tiegħu u naraw diversi sewwieqa illi jitlu fil-pizz fosthom il-sewwieq ta' li kien qed jokkupa l-ewwel pożizzjoni Kurt Frigeri li naraw ħireġ issa fis-sitt pożizzjoni. Mela, sitt laps minn bidu ta' din it-tiġrija li fija 28 lap u il-klassifika attualment hija kif ġej. Daniel Samut rjano l-ewwel, it-tieni Ryan Zamut Williams 4 sekondi wara, it-tielet Kit Muscat Mercedes, il-raba' Manuel Schkambri McLaren u il-ħames post Chris Chanter fuq Ferrari. Bl-Alfa Romeo ta' Kurt Frigeri issegwi wara u issa naru l-battalja għat-tieni pożizzjoni. Brian Zamit u Kit Muscat illi jinġildu kontra xulxin għal din għal-pozizjoni appuntu. Muscat illi jiprovi għamil l-assal tijaw fil-linja dritta għal-tif għasemna għal-DRS u jitwaraw għal-konaraw u kolli l-Muscat illi jitla fil-tini pozizjoni overtake perfetta. Risposta tajba ta' Zamit izda Muscat li jirra Domnaċ il-kanturiera għabel appuntu Zamit biex issa jitlaq fil-tini pozizjoni u Zamit issa irrit ukoll joqgħod attent il-għaliex għandu l-Manuel Schkambri qed jistenn biex attakka Daniel Samut illi jidħol fil-pitz. Hawnhekk naraw illi issa jidħol fil-ħames pożizzjoni u ndawru l-immaġni tagħna fuq is-sewwieq tal-Ferrari Chris Chanter illi huwa apparti sewwieq tal-Ferrari f'din il-logħba huwa wkoll parti ta' ruħ kbir tal-Ferrari u ta' Michael Schumacher. Chanter li għandu 37 sena u fil-futbol ukoll huwa parti ta' ruħ kbir tat-tim ta' Inter, it-tim li ġej mill-Italja. Chanter li jinsab attualment fil-raba pozizjoni għadu ma daħalx kif staw u kol naraw għet il-fizza għu għal jadu ma daħalx u naraw ma il-remonta ta' Chanter sa' fejn tista' tasal sa' dan it-tat ta' ġurna fuq u dim ila li xider illi il-battalja ħajkon u kol battalja bejn Kit Muscat u Manuel Schkambri għal ras il-klassifika. Meta nqisu jagħmel 28 lap wieħed għandu jifhem illi t-tellieqa ser strateġija ta' żewġ stops. Muscat illi attwalment jinsab fuq it-tajers medji. Kif qegħdin naraw ukoll fil-gradwatorja u għandna diversi sewwieqa speċjalment dawk li ddaħlu illi attwalment jinsabu fuq it-tajers iebsa. Għaldaqstant istant ser ikunu qegħdin jippjanaw li għamlu long run. Morru għal darbu ħra l-ura għat minn pozizjoni fej għedin naraw diversi karozzi illi għedin jidġildu tabone illi għafrom tabone illi jinsab fit minn pozizjoni Ryan Zamit jinsab fis-seba u għant fis-seb pozizjoni kif bella jinsab fis-seba battalja illi rajna qabel ma dawn is-sewwieqa daħlu jibidjaw u battalja illi اللي أكل بدأ لسات الجدد إسا كيف إسا هو قاعدين يجلدوا على دقيقة ومن توسط بوست وهذا اللي تزون فراسو أكل اللي أتفضل إربا سويقة اللي قاعد يريدوا يدخلوا على دقستان دي مكون تستطقوا جنيدة بوتنسيال من البوديو. شوف
ftit informazzjoni wkoll rigward Kid Vella li huwa parti tagħu wkoll ta' punta Interfil. Li dak li jidħol futbol huwa wkoll parti tagħu ta' dan it-tim tal-Ferrari għal daqstat u għed jistajt is-sewq tal-Ferrari qed jimxu huwa l-album. Vella li jippruvi jagħmel l-assalt biex jaqbes il-żammit jirnexxielu b'ftit hawnhekk Kid Vella jitlaq is-sitt pożizzjoni. Rridu naraw issa però ċar tkun il-risposta ta' Rain Zammit. U niklu fil-kamera karta s-sewwi tal-Williams. U l-missjoni ta' dak illi s-sewwi u kun qed jara huwa u suq. Appuntu. Rain Zammit li jinsab fis-seba' post fuq Williams tajers appuntu ibsin stop wieħed għas-sewwieq tal-Williams li attwalment għandu nofs sekonda żvantaġġ fis-sewwieq ta' qablu jew Kid Vella kollox issa naraw sitwazzjoni. Is-sewwieq ta' tkun post Efrom Tabone qabel ma nagħtu ħarsit tarej dik li hija appuntu l-battalja li għandna bħalissa f'ras il-klassifika bejn Manuel Schkember ta' McLaren u Kit Muscat ta' puntu tal-Mercedes. Li qegħdin ukoll jiġġieldu għall-ewwel pożizzjoni iżda illi għadhom ma daħlux jagħmlu pit stop wieħed. Dan ifisser illi l-possibilità li dawn it-tnejn ikunu ser jagħmlu pit stop waħda hija puntu kbira. X'kembri illi inaqqas iddistakka l-punt mieta sekonda qegħdin ukoll naraw il-ħinijiet fuq l-isfond lemini tagħhom. Hekk il-battalja għall-ewwel post wieħed irid jara jekk dawn it-tnejn u issa jirnexxielhom tellgħu issa biżdejja tħin biex jiġu għall-inqas mal-ewwel erba' wara il-pit stop. Wieħed jinsab iżjed inċert illi jibsa anki għall-fatt illi biex tidħol fil-pit lane tibda nittajjeb u toħroġ għandek madwar 20 sekonda. Imma hawnhekk wieħed irid jara jekkem il-darba s-sewwieqa l-oħra u issa jirnexxielu appuntu jidħlu jagħmlu t-tieni pit stop tagħhom speċjalment dawk li daħlu kmieni. Minuta 37.816 għal Manuel Schkembri biss jidher illi għandna issa nerġgħu nitfgħu ħarsitna fuq il-battalja din id-darba li hemm bejn iż-żewġ sewqa ta' Red Bull wejn Schkembri u Kerstin Kurni naraw il Schkembri illi jirnexxielu jaqbess li l-Kurni jitla' fid-disa' pożizzjoni wejn Schkembri jirbaħ din il-battalja bejn iż-żewġ sewqa ta' Red Bull u Schkembri jitla' puntu fid-disa' post f'pożizzjoni valida għal żewġ punti fil-Kampjonat Mondjali tal-Formula 1. Fakrukom illi din hija xandira li qed issir b'mod iffilmjat minħabba illi kellna xi problemi tekniċi biex nurkom dina t-tiġrija b'mod dirett. Ta' dan ukoll ikolli niskuża ruħi mal-makom is-segwaċi appuntu ta' din il-paġna. Dan huwa wkoll parti mill-proġett illi għandna bħalissa li jinkludu wkoll l-Antonello Sports Blog FIFA 20 Challenge Tournament. Illi qegħdin taraw qed jakkumpanjakom weekend wara weekend fi waqt li dawn il-Grand Prix virtwali ser jibdew isiru kull meta suppost ser ikun hemm il-Grand Prix tal-Formula 1 billi insuq ukoll fiċ-ċirkwit fejn suppost kellu jinsta
il Grand Prix dakinhar għal daqstant 15 oħra u minħabba na Grand Prix tal-Olanda rridu niddeċidu niddeċidu kruħt għed taraw inċident lill-Red Bull ta' Kurt Schkembri sta' Kristin Kurmu nekider li sbalja id-dritta Nidulkom kif issemmorru l-battalja bejn Keith Muscatman u Schkembri illi dawn it-tiġrijiet ser jibdew jintweraw kull meta jkun hemm it-tlieqa u qed irid jara issa skont l-organizzaturi kif se nirreplejsjaw il-Grand Prix ta' l-Olanda li appunt mhux fil-logħba Formula 1 2019 tal-PlayStation 4 li fuq qed inilagħbu dawn it-tiġrijiet biss il-Grand Prix ta' Spanja ser ikun it-tielet round tagħna nhar il-ħadd disa ta' Mejju lura għat-tiġrija il-battalja l-narbej Keith Muscat u Manuel Schkembri għal dak li u l-ewwel pożizzjoni l-iżvantaġġ tistaqbel ta' wizzut sew iqgħod ta' sekonda kont tnejn stu għal daqstant immorru biex naraw naqra x'inhu jiġri il battalja s-sit post bejn Keith Vella u Ryan Zammit Ferrari kontra Williams punt seba ta' sekonda bejn dawn it-tnejn fl-istess ħin naraw ukoll x'inhu jiġri ftit il-qudiem b'Daniel Sammut illi issa jinsab il-ħames pożizzjoni qiegħed jiġġieled appuntu ma' Chris Kurmi jidħol fil-pitz Manuel Schkembri fit-tant tal-McLaren Renault fit-tielet pożizzjoni lura għall-battalja tar-raba u l-ħames għat-tielet issa u r-raba post appuntu bejn Chris Chantar u Daniel Sammut Manuel Schkembri illi jirmexxielu jidħol il-lura fiċ-ċirkwit fil-ħames pożizzjoni Narawin Sammut li qed jipprova jassalta l-Ferrari u warahom għandna il-McLaren ta' Manuel Schkembri li jaqbus mill-ewwel fir-raba' pożizzjoni u naraw issa r-risposta se tkun ta' Daniel Sammut iżda Schkembri jidħol żomra ma' pożizzjoni. Penalità għal Karl Buttigieg ta' Toro Rosso illi kellu diversi twistijiet, 3 sekondi ta' penalità u tkompli il-ġlieda hawnhekk għat-tielet ir-raba u l-ħames pożizzjoni. L-assalt issa ta' Manuel Schkembri il-ħaler fuq il-Ferrari ta' Chris Chantar. Kif issewwieqa jmur fuq il-linja dritta, Schkembri li japprofitta mid-DRS, Schkembri li jibqa' javvanza, Schkembri jrexxielu wkoll jaqla lil Ferrari u Manuel Schkembri jitla fit-tielet pożizzjoni u saf l-attanta u dakka dinaraw il-Keith Vella li jidħol ukoll fil-ħames pożizzjoni e kif Keith Muscat jidħol fil-pitz u kert fil-ġiri tal-Alfa Romeo Racing jirritorna f'ras il-klassifika kert fil-ġiri illi għandu 21 sena ilu jisuq dawn l-lob fuq il-pjattaforma tal-PlayStation 5 snin u huwa partitarju ta' Ferrari u Valletta Football Club. Kif qegħdin tistgħu taraw ukoll minnek tiegħu kert Valletta. Chantar ukoll jidħol fil-pitz u issa nistgħu ngħidu bażikament illi kulħadd daħal jagħmel almenu pit stop wieħed u din hija appunt is-sitwazzjoni kert friġiri l-ewwel. Kienet fil-ġiri l-ewwel Manuel Schkembri it-tieni, Keith Muscat Mercedes it-tielet bil-Ferrari ta' Keith Vella fir-raba' post u r-Renault l-oħra ta' Daniel Sammut fil-ħames pożizzjoni. Battalja missier ta' membri dawn iż-żew dawn l-erba' karozzi għal pożizzjonijiet tal-punti, is-sistema tal-punti illi nfakkarkom li hija 25 rebbieħ. 18 għal minni ġittini, daħla daqqa twila meħta Keith Muscat li jitlef diversi pozizjonijiet u issa jinsab il-sitta wara l-zbalja meħta kultantunila
وفككم من السماء تلقون في إيا 25 ربيع 18 من جهة تيني 15 من جهة تيلت 12 من جهة ربا 10 8 6 4 2 1 لو أنا شخص سوي يهدو البونتي وبعد أوفيامنت إنه بلدك تعلب فيلوتشي عنده بونت għal-daqstant anki kol il-kampjonat tal-kostruttori seħar dan l-istess format ta' punti għal-daqstant il-klassifika bħalissa Alfa Romeo, McLaren, Ferrari, Renault, Williams, Mercedes, Williams, Red Bull, Renault u Ferrari huma s-sewwieqa illi attualment jieħdu il-punti. Marru issa fuq il-kamera karta s-sewwieq li jinsab fit-tielet post appunto il bella il buco Tistakki illi attualment jinsabu kol ftit is-set li jagħti morru issa biex naraw naqra l-mixxej ta' din it-tellieqa appuntu kejt ġiri illi qiegħed isuq karozza Alfa Romeo. Alfa Romeo illi fil-Formula 1 propja se tkun missjuqa minn Kimi Raikkonen u Antonio Giovinazzi. Taħlita ta' esperienza u żożija. Kif naraw il-Wayne Scambri illi għadu kemm ħireġ mill-pit stop tiegħu. Scambri illi jinsab appuntu 12 pożizzjoni. U marru issa għal-battalja ta' raba post bejn Daniel Zammut u Ryan Zammit, Renault kontra Williams. Naraw il-situazzjoni kif ser tkompli, hekk ftit wara mbagħad isibu l-kif riskati li wkoll qiegħed insab viċin. Iżda naraw il-Zammit jippruva jagħmel l-attakk tiegħu għal raba post fuq Zammut, l-attakk li ma jirnexxiex. Sammut jiddefendi b'suċċess il-raba pożizzjoni hemm ta' issa wasalna għal 17 il-leb. 17 il-leb ta' dan il-Grand Prix. Appuntu ikompli l-attakk ta' Zammit iżda Sammut loqtu u hawnhekk naraw illi issa tidħol fix-xena il-Mercedes ta' Kif Muscat. Muscat illi appunto jidħol fil-ħames pożizzjoni. Battalja mill-aktar interessanti hawnhekk dik li qegħdin naraw għar-raba' ħames u sitt post. Kif issa il-kamera karta kif Muscat is-sewwieq ta' Mercedes
sħati li għandu 29 sena u għekku narawnek il-Rajn Zammit illi jena xilu jaqbess il-Daniel Zammit nerġaw marru jena fuq Zammit biex naraw kif se tiżvolġi din il-battalja rabaħ 5 u 6 post u narawnek il-Zammit illi jirrispondi għal għal-qabza ta' għal-manufra ta' Zammit Moskatu Zammit illi jaħbtu iżda Zammit illi zomm il-ħames pozizjoni taċ il-leb 28 kħet ġiri l-ewel Manuel Xkendri il-tini Kħit vella t-tilet Daniel Zammit il-rabaj Zammit il-ħames kħit miskat fil-sit pozizjoni Nkomplu naraw ftit ukoll l-azzjoni. Nkomplu naraw ftit ukoll l-azzjoni minn ġewwa ċ-ċirkwit ta' Shanghai, l-ewwel tellieqa tal-Formula 1 eSports Malta li qed issir ukoll taħt il-patroċinju tal-paġna Antonello Sports Blog. Għadiret jara unek risposta ta' Zammit fuq Zammit kif sa' tkun tkompli din il-battalja. Raw unek illi is-situazzjoni kompli bil-Renault illi għad iprova tirrispondi għal manuvra tal-Williams din il-battalja li hija tagħmel tiswa wkoll 19 punt huwa l-punt li jingħataw għar-raba' pożizzjoni. Puntu Zammit Martin Issa lebs mit-tmiem Najem fil-li nipotaw illi għanna diversi Sew għan tajem ħafna u appuntu inkomplu insostu fuq din il-battalja li għanna għarraba pozizjoni Puntu ta' sekonda jifirħdu l-sawiqa Daniel Martin u Ryan Zammit appunto Tajja pillu wkoll naraw ftit xinu jiġri iżjed il-wara Wara din l-attentat, attenzjoni, Zammit jaġa jiprova, Zammit jaġa l-DRS, Zammit illi jirrixxielu appuntu jaqla lil Zammit u Ryan Zammit jitla fir-raba post, nerġgħu naraw ftit jekk Zammit u se jirrispondi iżda. Nistaqsimu għafna wkoll fuq din il-battalja raba post li battalja mill-aktar missilta. Immorru ftit lura nibqgħu wkoll mat-tinta Renault għaliex it-tieni Renault appuntu qiegħda f'battalja wkoll qed nirreferu għal Gabriel Briffa illi qiegħed jiġġieled ma appunt wejn mikellef tal-ħas sa flattant u minn sa nutta tal-Alfa Romeo jaqla 5 sekondi penalità minħabba diversi twistijiet illi huwa qalaw. Ala, lura għall-battalja tar-raba post li hija wkoll il-feature l-aktar interessanti li għandna s'issa fit-tiġrija, tajjeb illi wkoll sa flattant nirritaw illi Manuel Xkendri tal-McLaren fit-tieni pożizzjoni qiegħed inaqqas drastikament ukoll u jnaqqa mill-vantaġġ li għandu kert fil-ġiri tal-Alfa Romeo jista' jkun li naraw finali mill-iktar drammatiku bejn l-Alfa Romeo u l-McLaren appuntu. 20 lap, 8 laps il-bot minn mit-tellieqa kert fil-ġiri l-ewwel fuq Alfa, Manuel Xkendri it-tieni fuq McLaren, Keith Muscat, anzi,
Keith Vella t-tielet fuq Ferrari, Ryan Zammit il-raba fuq Williams, Daniel Samuot fuq Renault u jidħol jagħmel il-pit stop tiegħu kajt fil-ġiri tal-Alfa Romeo jidher inti fil-ġiri puntu kien fuq pit stop ta' żewġ pit stops għal daqs stand. Manuel Scambri huwa l-mexxejn ġdid tal-dan il-Grand Prix. L-istess ħaġa taraw lil-kit muskat tal-Mercedes illi jidħol għal dan il-pit stop, muskat illi jinsab fis-seba' pożizzjoni attwalment wara din il-waqfa. Strategija wkoll ta' żewġ stops għal sewwieq ta' Mercedes illi wkoll tajjeb ngħidu illi huwa footballer fit-tieni diviżjoni fil-kampjonat tat-tieni diviżjoni lokali. Jekk ma ssir żbaljat Muskat illum jilab ma' Marsa Schlock. U dawn il-taħlit ta' strateġija kif qed dawn diversi sewwieq li morru t-tieni pit stop tagħhom jista' jkun li naraw ukoll tmiem ta' Grand Prix taċ-Ċina mill-aktar inkandescenti. U għed ukoll irid jara kemm is-sewwieqa se jrid ixxielhom iżommu t-tajers tagħhom sewwa u f'pożizzjoni li jkun sostenibbli wkoll li jkun tista' tgħinhom jakkwistaw dawk il-punti jew dak il-podju illi qed jaspiraw għalihom. U l-ironija ta' xorti hija illi tajjeb ngħidu li Manuel Scambri ftit tal-ġranet, anzi fil-provi tal-kwalifikazzjoni, skużawni, kellu il-kien ma ta' qudiem iżda wkoll jekk naraw il-Muskat sa flattant illi jaqbess li l-Chris Chatter, Muskat illi jitla fit-tmien pożizzjoni. Iżda naraw il-risposta ta' Chris Chatter se tkun Chatter illi jibqa' jsostni, Chatter illi jżomm il-linja tiegħu, Chatter illi jiddefendi tmien post. Suċċess? Le. Keith Muskat illi jaqbess lil Chris Chatter u Keith Muskat jitla fit-tmien post. Kont qegħdin ngħidu li Manuel Scambri inħaler illi huwa l-mexxej attwali ta' din it-tellieqa u li issa qegħdin naraw li wasal biex jillebja lil Owen Samuot. Muskat anzi Scambri illi fil-kurv ta' kwalifikazzjoni kellu tiegħu skwalifikat ta' stand beda minn wara jekk hemm minn-darba jrid ixxielu jirbaħ din it-tiġrija se jkun għamel biċċa xogħol tajba ħafna. Morru issa għal 12-13-14 pożizzjoni għandna lil Denzel Tabone, Kerstin Kurmi u it-tarasso l-oħra ta' kardi t-ġiċi li qegħdin jiġġieldu għal dawn il-postijiet minn 13-13-14 rajna aħħar parti ta' din il-manuvra. Tabone illi jaqbess il-Buttigieg għat nax il-pozizjoni dawn huma it-tim ta' Toro Rosso li nissa nisa jkunu għet suqu taħt l-isem ta' Alfa Tauri. U għamek rajna manuvra mill-aktar interessanti ta' Denzel Tabone is-sewwieq ta' Toro Rosso fuksja għal Kurt Frigiri jagħmel l-aħjar ħin hekk kif Manuel Scambri jidħol għal waqfa tiegħu fil-pitz u għal daqs stand issa rridu naraw id-distak bejn Frigiri u Scambri kemm ser ikun. Id-distak jidher li huwa ta' madwar 11 sekonda. Keith Vella jirid l-ewwel pożizzjoni fuq Ferrari, Brian Zammit jitlaq it-tielet appuntu fuq Kurt sekonda wara Kurt Frigiri. Li appuntu dina il-ġrija l-Grand Prix taċ-Ċina illi qed isir fiċ-ċirkwit internazzjonali ta' Shanghai. Iżjed lura fit-tmien pożizzjoni naraw il-Wayne Scambri illi għadu kemm ukoll laqgħat overtaking mingħand Keith Muskat illi diġa qed narawh qiegħed jaħrab. Iżda jidher illi ftit
Wara, Mario Bellizzi u Kerstin Kulmi edin jieddu għal 15-16 pozizjoni għamnek naraw ftin kibser tkompli din il-bicċa kif daw iżżaw t-sawra edin iġu illa pjati iżda appuntu istawri ta' Red Bull għeder illi irraċilu zom sot u appuntu jaqta lil-dak ta' ħas. Ok, appunto, il-battaglia bejn dawn it-tnejn, Bellizzi illi issa jaqbess lill-kurva minn 15-il pożizzjoni. Naraw hawnhekk din il-battaglia kif se tiżvolġa kif wasalna issa għall-aħħar erba' laps ta' dan il-Grand Prix. Appuntu Andrew Zarpin li jirtira minn dina it-tiġrija sa flattant il-sewwieq tal-Mercedes għaldaqstant huma 16 il-kontestanti li jatfadal qegħdin isuqu għal dan il-Grand Prix. Naraw sa risposta ta' Kurmi kif se tkun fuq Bellizzi Owen Samu tal-Alfa Romeo penalità ta' 3 sekondi fuq diversi twistijiet. U għakku naraw il-kurbi li jirraċċilu jaqbess li l-Bellizzi u jitlu fil 15 pozizjoni. Kerstin Kurmi il-sewwieq ta' Red Bull li mur ukoll ftit barra le ma jirraċċilu jiddefendi il 15 pozizjoni. Morru issa wkoll fil-naħa ta' fuq tal-klassifika flimkien mal-mexxejtana Keith Vella. Fuksja għal Manuel Schembri minnum ta' 35.168 l-aktar leb veloċi ta' dan il-Grand Prix. Appuntu, mela, namlu naqra pur-lorta ta' situazzjoni, Ferrari kidvella l-ewwel post, it-tieni post fuq Alfa Romeo kajt fuq ġiri, it-tielet post fuq Williams għanna l-Ryan Zammit, Manuel Schembri McLaren il-raba post, ifronta Bone Williams il-ħames post, Daniel Zammut Renault is-sitt post, Keith Muscat Mercedes is-seba post, Chris Chantar Ferrari it-tmien post, Wayne Schembri Red Bull it-tisa post, u l-aħħar pożizzjoni għandna lil Wayne Mikallef ta' Haas Racing, l-aħħar pożizzjoni valida appuntu għaż-żona punti. Naraw is-sitwazzjoni tad-doppjaġġi jekk hux ħadd affettwa r-rebbieħ. Anzi l-ewwel pożizzjoni hekk kif Keith Vella issa jiderni ta' jillepja lil Owen Sammut iżda min-naħa l-oħra Kert Friġġieri jider illi wasal biex għaddi appuntu jersaq dejjem rib ta' Keith Vella u hawnhekk qegħdin naraw illi ser ikollna battalja mill-iktar interessanti għar-rebħa ta' din it-tiġrija. Naraw hekk biex ħadd tkun il-Ferrari, biex ħadd tkun l-Alfa Romeo, naraw hekk biex ħadd tkun Williams jew inkella injaf. Forsi anke l-McLaren ta' Manuel x'Kembri tkun tista' tgħid tagħha wkoll f'din it-tellieqa. Erba sewwieqa għall-ewwel post. Erba sewwieqa għall-ewwel post meta tfadal biss 3 laps. Ferrari, Alfa, Williams, McLaren. Ekk kif naraw issa il-friġġieri illi jasal biex jaqbess lil Keith Vella. Friġġieri illi jitla għal punt 5 ta' sekonda. Kont li għawnek il-battalja għal-rebħa ta' t-tellieqa. Issa tinvolvi appuntu il-Ferrari u l-Alfa Romeo.
sanna wkoll għal żewġ laps mitmiem. Kif għandna lill-qwien sammut tal-Alfa Romeo li jirtira. Dina it-tellieqa l-aħħar lap narruna kif se tiżvolġi din il-battalja. Battalja nistgħu ngħidulek għall-Italjana bejn il-Ferrari u l-Alfa Romeo. Min ser jirnexxielu jispuntera. Fl-aħħar fil-ġir li qed naraw min aċċuż ħafna kontra Keith Vella illi stop kellu waqfa ta' pit stop wieħed. Naraw hawnhekk kif ser tiżvolġi dina l-aħħar parti tat-tellieqa. Naraw hekk l-ma' strateġija ser titrionfa f'dan il-Grand Prix fil-ġiri illi qed jibqa' jinsisti u naraw li issa qed jistenna l-parti tad-DRS biex kun jista' jkun fil-attakk tiegħu. Naraw dak id-diviża appuntu ta' Vella kif ser tkun hekk kif wasalna lejn il-kantuniera. Jgħid aħħar kantuniera qabel dritta twila u naraw li Vella jagħmel żball. Vella jagħmel żball iżda naraw hekk fil-ġiri kif ser jirnexxielu jipprova jaqbeż. Kun hawn fil-ġiri, fil-ġiri li ser jipprova l-manuvra tiegħu, Vella li jipprova jiddefendi iżda jagħmlu kuntatt iż-żewġ sewwieqa u Keith Vella lista iżomm l-ewwel pożizzjoni. L-aħħar lap, wasalna l-aħħar lap ta' tellieqa mill-aktar missier ta' hawnhekk bejn iż-żewġ sewwieqa ta' Ferrari u ta' Alfa Romeo. L-aħħar lap ta' din it-tiġrija Keith Vella fuq Ferrari kontra Kurt Frigieri is-sewwieq li ħal pole position u is-sewwieq illi issa qed innarawh jipprova jagħmel l-aħħar sforzi tiegħu biex jipprova jirbaħ dan il-Grand Prix, il-Grand Prix ta' ċina, l-ewwel Grand Prix ta' eSports Malta illi qed jisir ukoll taħt il-patroċinju tal-paġna Antonello Sports Vlog. Naraw issa hawnhekk dina il-battalja Frigieri illi qed jipprova fil-parti teknika jipprepara l-assalt tiegħu għar-rebħa, dak li jista' jkun ukoll assalt deċiżiv. Naraw iż-żewġ sewwieqa illi qegħdin ikomplu dina l-battalja mill-aqwa tagħhom. Appuntu hawnhekk. Ferrari kontra Alfa, min se jitrjonfa Frigieri jipprova jagħmel l-assalt tiegħu jirnexxielu Frigieri li jirnexxielu jaqbeż kollha l-pożizzjoni. Naraw Keith Vella se jirrispondi milli jidher it-tajers ma felħux għal iżjed it-tajers appuntu tal-Ferrarista u Kurt Frigieri illi jitla fl-ewwel pożizzjoni u narawha jaħrab lejn l-aħħar ftit kilometr qabel ir-rebħa. Naraw Keith Vella mhux ħarnexxielu jirrispondi, bandra safra lejn iċ-ċirkwit. Keith Vella li ħajprova jagħmel l-aħħar sforzi tiegħu, iżda jirnexxielu, attenzjoni, Vella kuntatt, kuntatt bejn Vella u Frigieri, Vella u Frigieri ħajkun jissirtu sal-aħħar, l-aħħar ftit kilometri, għall-aħħar kantuniera, naraw Vella u Frigieri, min se jirnexxielu jirbaħ din it-teġrija u jkun proprju Kurt Frigieri, Kurt Frigieri fuq Alfa Romeo, ir-rebbieħ ta' dan l-ewwel Grand Prix ta' virtuali tal-eSports, Kurt Frigieri fuq Alfa Romeo l-ewwel, Ryan, skużawni, Keith Vella, Ferrari it-tieni, Ryan Zammit, Williams it-tielet, Manuel Schembri, McLaren il-raba. Ibqaw magħna wara dan il-blok ta' pubbliċità ikollna ċ-ċerimonja tal-podju u r-riżultati finali. Caffè Nescafè ti porta l'aroma e il calore di paesi lontani. Grana Roma, dal gusto morbido e pieno. Classic, forte e deciso. Le grandi qualità di Caffè Nescafè. È un prodotto Nestlé. Nuova corsa, nuova diesel. Opel by General Motors. Sì, Milano, la città dell'amaro Ramazzotti, l'amaro di chi vive e lavora,
l'amaro della vita, di una giornata che non è mai finita. Sì, l'amaro Ramazzotti, che è nato qui 170 anni fa e che ancora oggi porta dovunque questa Milano da vivere, da sognare, da godere, questa Milano da bere. Merbalura fil-naħar parti tal-Gran Prix tal-Ċina u issa ser naraw ukoll iċ-ċermonja tal-podju bejn rebbieħ kelt fil-ġiri jirbaħ dan il-Gran Prix virtuali tal-Ċina fuq tit vella ta' Ferrari u Ryan Zammit ta' Williams fil-ġiri illi jirbaħ dan il-Gran Prix wara battalja mill-isbaħ. Battalja illi nisperaw li intom is-segwaċi ta' din il-paġna Antonello Sports Blog ħattu pjaċir taraw flimkien mana hawnhekk illum għal dan l-ewwel Grand Prix virtwali Alfa Romeo l-ewwel Ferrari tin Williams it-tielet u ekku naraw appuntu il-klassifika finali kert friġġieri l-ewwel fuq Alfa Romeo it-tieni post Keith Vella Ferrari it-tielet post Ryan Zammit Williams ir-raba post Manuel Schembri McLaren il-ħames post Efrom Tabone Williams Is-sitt post Daniel Samut Renault, is-seba post Keith Muscat Mercedes, it-tmien post Chris Chantar Ferrari, id-disa post Wayne Scambri Red Bull, l-axar post Wayne Mikallef Haas Racing. Da kollox minnaħa tiegħi għalissa Antonello Vera jsemmilkom mit-ċirkwit ta' Shanghai, komplu segwu dejjem din il-paġna Antonello Sports Blog għal iżjed fuq futbol u Formula 1 virtwali matul dawn iż-żminijiet.